Il-Partit Laburista kompla jistaqsi għaliex il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista dam snin biex ħallas tax-xogħol li għamillu wieħed minn dawk involuti f'Panama Papers. Tant li ħallas biss wara li faqqa l-każ tal-Panama. Is-Segretarju Parlamentari Deborah Xkembri qalet li x-xogħlijiet fuq il-proprjetà ta' Demarco saru meta Demarco kien Ministru tal-MEPA u staqsiet għaliex kien biss eżatt wara li rreżenja d-Direttur Maniġerjali Telite Group Adrian Hillman li Demarco ħallas tax-xogħol. Staqsiet kif kien biss issa li Demarco qed jgħid li rċieva l-kontijiet u għaliex qed iħallas meta skontu x-xogħol mhux lest. Dan meta fl-istess kien qal li ma kienx ħallas qabel għax ix-xogħol ma kienx lest. Quddiem dawn l-inkonsistenzi kollha d-deputat Luciano Busuttil qal li dan huwa każ ieħor li esponi l-opportuniżmu politiku ta' Simon Busuttil, kap tal-Oppożizzjoni. Juri xarrutant li l-kap tal-Oppożizzjoni mhux kredibbli. Għax jekk inti qed tippridka xi ħaġa mbagħad trid tkun raġel biżżejjed biex dak li tippridka twettqu. Fil-każ ta' kemm ta' Mario Demarco u kif ukoll ta' Beppe Fenekadami, l-istandards tal-kap tal-Oppożizzjoni li qed jgħid li għandu li fi ftit sekondi mal-ewwel xamma ta' xi ħaġa ħażina ħajtfa' xi ħadd mit-deputati tiegħu il barra, mbagħad meta jiġi assjon no joqgħod kwiet u jgħid illi mhux se jagħmel xejn. Il-kelliema fakru kif quddiem dan kollu Mario Demarco għadu ma ppubblikax il-kuntratti tal-ħlasijiet li saru lill-kuntrattur u bekk dan l-iskandlu jingħaqad ma' dak tal-Viċi Kap Nazzjonalista ieħor Beppe Fenekadami li ma laqax l-isfida ta' tax audit. Filwaqt li l-kap tal-Oppożizzjoni ma ħax pożizzjoni dwar iż-żewġ każijiet għalkemm kien stqar li quddiem episodji bħal dawn kien jieħu minuta biss biex ikeċċihom il-barra.